Jiena nħossni ferħan biex ngħidlek li il-Papa tagħna dan id-dokument dwar bxara tajba dwar il-familja li tant għandna bżonna illum meta uħud donnom jaqtaw qalbhom mill-ħajja taż-żwieġ u tal-familja. Il-Papa qed jgħidilna isma' il-familja qed baqala funzjoni importanti ħafna fis-soċjetà u għalina li nemmnu għall-insara l-esperjenza ta' żwieġ u tal-familja hija wkoll waħda mit-toroq illi tenna biex nikkomunikaw ma' Alla biex nagħmlu esperjenza ta' Alla. U Alla huwa proposta għal kulħadd. U allura ħadd ma jista' jiġi esklus, infixkel, il-Papa jgħid maqtuħ mill-komunità li qiegħda tagħmel esperjenza ta' Alla. U allura f'dan il-kuntest nara dak li qed tistaqsini inti, ġifieri il-bżonn li bħala komunità ekklezjali aħna nkunu bil-bibien miftuħa biex ninkludu lil kulħadd. Tajjeb, fili ħadd ma għandu iħossu b'xi mod jew ieħor maqtuħ mill-bqija tal-komunità. Issa tistaqsini li min huma dawn il-persuni. Dawn kollha illi jixtiequ jagħmlu esperjenza ta' Alla, ta' Ġesu Kristu f'ħajjithom, imma minħabba il-limiti umani tagħna ikollna ċertu diffikultajiet biex ma ngħidx ukoll ċertu fallimenti. Allura din hija il-viżjoni li qiegħed jagħtina il-Papa tal-Knisja b'risq il-familja illum. Il-Papa reġa' f'dan id-dokument tenna dak li qalilna madwar sena ilu meta tagħna regoli ġodda kif il-uħud mill-każijiet quddiem trattati mit-Tribunali tal-Knisja jiġu trattati, investigati b'mod iktar ħafif. Jiġri m'hemm bżonn dak it-tul tas-soltu. Jiena naf li sew l-Arċisqof Xikluna kif ukoll fid-Dioċesi ta' Għawdex tajna istruzzjoni lit-tribunali tagħna biex jiġu implementati dawn in-normi l-ġodda.